St. Thomas Hospital, putting hospitality back into hospital. Bejn Jannar tal-2013 u Ottubru ta' din is-sena, 5,517 il-persuna rrappurtaw każ ta' vjolenza domestika. Minn dawn 2,441 kienu każi ta' vjolenza psikoloġika, waqt li każi ta' vjolenza fiżika kienu jammontaw għal 2,602 każi. Mary, isem fittizju għal din l-om li mhux niżvelaw l-identità tagħha biex nipproteġuha, sofrit kull tip ta' vjolenza li wieħed jista' jimmaġina. Vjolenza psikoloġika, fiżika u saħansitra ġiet stuprata mill-eks maħbub tagħha li kien ossessjonat dwarha. Mill-sentej ġifieri ħajti miżerja. Ma stajtx niċċaqlaq, ma stajtx nitkellem ma' ħadd, ma stajtx ikolli ħbieb. Irrid noqgħod imsakkra d-dar. Tgħid li matul dawn is-sentejn għamlet diversi rapporti imma kien kollu għal xejn. Darba ġie għalija niftakar bil-lejl u kidnepjani speċi ta' ħadni ġo sqaq. Iftaqra l-bot mid-dar u għamilli mus u kellu mazza fil-karozza u kol għalli nifarrak lek rasek bija. Il-vjolenza fiżika intensifikat meta l-mara li kellha tifla minnu ridet ittemm ir-relazzjoni. Il-pulizija ġifieri kienu drawni diħlaw ħirġa l-assa u darba minnhom ġiew tani xeba kbira ġifieri xeba siġġu fuq rasi. Ma ngħidlekx kemm sawwatni. U mbagħad kaxkarni t-tarax tellani fuq u ġifieri rejpjani wkoll. U mort l-asta, ftit warax, ma stajtx inqumu hekk għax isnik ġejt unconscious. Inżilt l-asta bil-karozza, kont ġifieri vjola. Dħalt u għalli, pulizija għalli mel-inter ġejt. Kienu tlieta ta' filgħodu daw. Dakinhar spiċċat l-isptar. Tirrakkonta li l-pulizija li kellu jakkumpanja ma waqafx jonfoħ għax kellu jinqala mill-assa. Eventwalment il-Vice Squad arrestaw lir-raġel li spiċċa l-ħabs. Iżda dan ma kienx l-uniku każ fejn il-pulizija ma kinux jafu kif jirreaġixxu quddiem il-karbiet tagħha. Kont qed niġi medda u sawwatni u konna qegħdin ġo event pubbliku, ġifieri kien hemm ħafna nies u kien hemm il-pulizija, kien hemm ħafna pulizija wkoll u mort nitlob lajnuna l-pulizija. Għax jiena kont imwerra, jien kont nitwerwer minnu, ħafna, mhux ftit. Ġifieri ċerta affarijiet ma kontx nagħmilhom għax kont nibża minnu. Mort fuq il-pulizija tlu għejni, bdejt nikpi għejni, għax ħajoqtonni għejni. U beda jipprova jirranġana l-pulizija, beda jgħidlu għejja taqgħodx tagħmel hekk, issa tikkalmaw l-affarijiet. Finalment, wara sentejn, il-mara rnexxilha telep il-biża u sabet kennant l-appoġġ li jenwa biex tibda ħajjitha mill-ġdid. Tlaqt ix-xogħol, tlaqt id-dar, ix-xogħol ma nafx hekk ħajbqgħu jħallsuni jew le, hux ħajżommuni jew le, tlaqt kollox warajja. Illum, għalkemm tibża tikxef wiċċha minħabba reperkussjonijiet, tixtieq twassal messaġġ lil mijiet illi bħala qed isofru fil-moħħbi. Jekk tittejx u tħobb il-tfal tiegħek kif ikollok jew ma kollokx, tħobb lilek innifsek ukoll, tagħmel kuraġġ u titkellem ma tiqpax tgħix fil-biża'.